Biex kienu kontrollati n-nirien li ħakmu partijiet mill-impjant ta' riċiklaġġ Futilajn intużaw 500,000 litru ilma. Bil-ħidma tal-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili komplet fil-lejl ta' bejn it-2 u 3 u anke matul il-jum. Tul il-jum għad kbir ta' Bowsers tal-ilma baqgħu imorru fuq il-post biex provdew iktar ilma lill-membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li kellhom ix-xogħol tagħhom maqsum fi 3 partijiet. L-ewwel parti kienet dik li l-membri tad-dipartiment jikkontrollaw in-nirien sabiex dawn ma jibqgħux jinfirxu u mbagħad trid jiġi aċċertat li n-nar jintefa' kompletament. L-aħħar parti tal-operazzjoni bdiet it-3 u mistennija tibqa' għaddejja sal-4 filgħodu, jispjega d-Deputat Direttur tal-Protezzjoni Ċivili Peter Paul Colero li ddiskriva din l-operazzjoni bħala waħda mill-ikbar sa mitwaqqif tad-dipartiment. Mis-seba' ta' dolodu sissa, però issa qalbet l-iktar biċċa antipatika tal-operazzjoni ħansieħu lek ngħidu għal-cooling down, fejn kull biċċa materjal tiġi ċekkjata, tiġi mifruda, il għaliex ikun hemm temperaturi għoljin ħafna bejniethom, illi se jagħmel inixxiflek l-ilma u jista' jerġa' jibdilek nar kbir daqs kemm kien il-bieraħ. U allura permezz ta' kafef u kif qed intaraw fil-background tiegħi nibqgħu nisseparaw il-materjal sakemm inkunu ċerti li spiċċa l-iskana niżlet għal temperatura tal-ambjent u bekk ikun intefa' n-nar kompletament. Sa mill-ewwel minuti tal-operazzjoni ttieħdet kull prekawzjoni possibbli minħabba il-perikli li tista' ssir ħsara mhux biss fl-impjant tal-waste serve iżda anke fis-substation tal-Enemalta. U dak li ġara fl-impjant ta' Futilajn spiċċa wkoll fuq l-aġenda tal-mexxejja politiċi. Il-Prim Ministru Joseph Muscat faħħar is-sem tal-ħaddiema kollha li kienu parti minn din l-operazzjoni delikata għalli dan ikompli konferma il-bżonn li dan is-sit jiġi trasferit lejn il-Matab. Ħdejn il-post fejn qabdu n-nirien hemm substation importanti ħafna tal-Enemalta u l-ħaddiema tal-Enemalta kienu hemmhekk il-ħin kollu b'kollaborazzjoni mas-CPD biex jaraw illi n-nirien ma jinfirxux iktar u biex jaraw illi l-infrastruttura kritika tal-pajjiż tibqa' taħdem. Dan l-inċidenti żidilna risolv tagħna illi l-impjant ta' Sant'Antnin għandu jingħalaq. L-ewwel indikazzjonijiet juru li kollox beda mis-sezzjoni msejħa RDF, Refuse Derived Fuel, fejn jinħażen il-materjal riċiklat. L-operazzjoni ta' tifi tan-nar tissemm ukoll tal-Pulizija, l-Armata, timijiet mediċi u kif ukoll taqdiet volontari. Dwar is-suġġett għaddej inkjesta maġisterjali, iżda Simon Busuttil malajr wasal għal konklużjonijiet tiegħu. Imma nżid ngħid illi dak illi rajna illum isseħħ f'Marsa Scala fl-impjant ta' Sant'Antnin mhuwiex kombinazzjoni. Huwa r-riżultat tal-inkompetenza kbira, tat-telqa kbira, tan-nuqqas ta' ħila, ta' nies illi jagħmlu 4 snin jiffangaw fil-korruzzjoni.